għandi eċitament kbir u veru looking forward biex nara l-prodott finali. Il-proċess ta' Writers Room kienet l-ewwel esperjenza tiegħi. L-esperjenza ħassejtna li għennitni ħafna anka jiena bħala awtur. Jiena nemmen illi kelli nkun waħdi nikteb Sempre Viva l-musical adattat mill-istejjer ta' ġol ktieb, naħseb illi l-istorja ma kienx tevolvi bil-mod kif evolvit tul il-proċess tar-Writers Room. Hemm atturi brava ħafna, dak li ħanoffru ovvjament issa fis-serati nemmen li huwa xi ħaġa speċjali, hemm l-istorja sabiħa, mużika eċċezzjonali u kollox jingħaqad fi produzzjoni li nista' ngħid hija ta' standard internazzjonali. Huwa prodott tajjeb ħafna. Il-proċess tal-kitba meta bdejna ħajsu ftit iżjed minn 6 xhur, illi f'dawk is-6 xhur aħna studjajna l-istejjer miktuba fil-ktieb u mbagħad adattajnihom u ħriġna bl-istorja finali illi issa tagħmel Sempre Viva l-musical. U mbagħad ovvjament wara dawk is-6 xhur li għamilna naħdmu aħna kollox mexa lejn id-dipartiment tal-mużika fejn hemmhekk ħadu ħsieb il-kompożizzjoni tal-kanzunetti. Dinha kienet l-ewwel darba illi kellu l-opportunità li naħdem ma' The Kettle Club. Kontini ovvjament snin insegwihom u dejjem xtaqt li jkolli l-opportunità li naħdmu flimkien. Meta l-opportunità ġiet ħtafta, kif ngħidu, u hija il-proċess kif jimxu huwa proċess tajjeb ħafna, proċess matur u professjonali ħafna. Dejjem stmaw il-kelma tiegħi, dejjem tkellimna, ddiskutejna kollox u barra minn hekk għamilt ħafna ħbieb u l-proċess innifsu barra li kien ta' sodisfazzjon għalija ma nħoss illi tallimt. U ovvjament dejjem nixtieq li nerġa' jkolli l-opportunità illi naħdem f'dal ambjent u ovvjament nerġa' naħdem ma' Kettle Club.